Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom likoll. Eżis ħuti nixxieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, inġbarna biex niċċelebraw l-Ewkaristija eżis ħuti fil-bidu ta' il-jum hekk. Illum u dejjem, però llum ħanfakkarkom nagħtu importanza ħafna nisimgħu l-kelma tal-Alla eżis ħuti. Il-kelma tal-Alla hija l-kelma ta' dak li daqsu ħadd ma jafna u daqsu ħadd ma jħobbna. Allura għandha tkun l-iktar kelma importanti fil-ħajja tagħna eżis ħuti. Kemm il-darba forsi hux nieħdu sehem fil-quddiesa u kif ngħidu hekk il-kelma tal-Alla tidħol minn waħda u toħroġ mill-oħra. Għandna nqogħdu ħafna attenti. Il-kelma tal-Alla qisu xi ħadd qed ipoġġielna l-ġawar f'idejna u rridu noqogħdu attenti li ebda ġawra ma taqalna jew nitilfuha. Żgur li l-mulej eżis ħuti f'kull quddiesa kull meta nisimgħu l-kelma tal-Alla tixxandar ikollu messaġġ speċjali għal kull wieħed u waħda minna. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija li fiha l-mulej jagħti lilu nnifsu lilna fil-kelma u fil-ġisem u d-demm imqaddis tiegħu billi b'umiltà fi skitta qalbna nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa wumli Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Nikolina u Klement Bajjada. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int fawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħu ilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna l-ħniena tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb tal-profeta Malakija. Ibes għalija klimkom jgħid il-mulej, imma intom tgħidu xedna kontrik. Intom tgħidu u għal xejn li taqdi lill-Alla. U x'jiswa jekk ħarisna twissijiet tiegħu u jekk imxejna b'qalb imnik ta' quddiem il-mulej tal-eżerċti. Mela issa ħansejħulhom aħna ħinja in-nies kburin. Dawk kollha li jagħmlu il-ħażen mhux biss imurilhom kollox bir-risq imma wkoll meta jġarbu l-Alla jeħilsuha ħafif. Hekk qalu wieħed lill-ieħor dawk li jibżgħu mill-mulej u l-mulej ta' widen u sama u nkiteb qudiemu ktieb it-tifkiriet minħabba f'dawk li jibżgħu minnu u dawk li jafdaw f'ismu. U fil-jum imħejji minni jgħid il-mulej tal-eżerċti huma ikunu għalija teżor li ma bħalu u nadirhom kif raġel jader lill-ibnu li jaqdih. Imbagħad mill-ġdid tarfu tażlu bejn il-ġust u l-ħażin, bejn min jaqdi l-Alla u min ma jaqdihx. Għaxara, jiġi l-jum jaqbad qisu forn u l-kburin kollha u dawk kollha li jagħmlu l-ħażen ikunu tiben u l-jum li ġej għad jaħraqhom jgħid il-mulej tal-eżerċti, hekk li ma jħallilhom la lerq u anqas fera. Imma għalikom li tibżgħu minn ismi titla' ix-xemx tal-ġustizzja. Il-kelma tal-mulej. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu.
ħini l-bniedem li ma jimxiex fuq il-pariri tal-ħżina, li ma jaqafx fi triq il-ħatjien, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebliħa, imma fil-liġi tal-mulej ila għaxqa tiegħu lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn nixxijat tal-ilma li tagħmel il-frott fiż-żmiena u l-waraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżina, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara ir-riħ, għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżina tintemm fix-xejn. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Iftiqilna qalbna mulej biex nifmu dak li kien jgħid ibnek. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes kont San Luqa, glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: wieħed minnkom ikollu ħabib li jiġih f'nofs tal-lejl u jgħidlu: ħabib, islifni 3 ħobżiet għax ġie għandi wieħed ħabib tiegħi mill-vjaġġ u m'għandix nagħtih. U l-ieħor iwieġbu minn ġewwa u jgħidlu: iddejjaqnejx, issa l-bib magħluq u li qegħdin fis-sodda miegħi ma nistax inqum nagħtik. Ngħidilkom jien li jekk ma jqumx jagħtih għax ħabib tiegħu, iqum u jagħtih kull ma jkollu bżonn minħabba il-wiċċ sfiq tiegħu. U jiena ngħidilkom, itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax min jitlob jaqla, min ifittex isejb u min iħabbat jiftħulu. Minu dak il-missier fostkom li jekk ibnu jitolbu ħuta minflok ħuta jagħtih serb, inkella jekk jitolbu bajda jagħtih skorpjon? Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier mis-smewwiet jagħti spiritu qaddejs lil dawk li jitolbuhulu? Il-kelma tal-mulej it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Minna eżiż ħuti aħna n-nies li xi ftit jew wisq nipprattikaw il-fidi tagħna, minna li l-fidi hija għażiża għalina u li nippruvaw ngħixu ħajja tajba, xi darba jew oħra ma qalx: ara dak jew l-ieħor jew l-oħra jgħixu kif iridu u x'hekk, u donnu kollox jiġihom sew, u jiena u x'hekk qisu donnu kultant kollox jiġi ħażejn. L-ewwel qari fuq hekk kien illum. Ġifieri mhix ħaġa li nħossu aħna biss. Ara il-kliem: huwa għal xejn li taqdi lill-Alla u x'jiswa jekk ħarisna t-twissijiet tiegħu u jekk imxejna b'qalb imnikta quddiem il-mulej tal-eżerċti. Melissa, ħansejħulhom aħna ħjienja in-nies gburejn, dawk kollha li jagħmlu l-ħażen, mhux biss imurilhom kollox bir-risq, imma wkoll meta jġarbu l-Alla jeħilsuha ħafif ara. L-istess ħaġa dak li ngħidu aħna kultant u x'hekk. U mbagħad ikellemmhom il-mulej. Hekk qalu wieħed lill-ieħor dawk li jibżgħu mill-mulej bħalna. U l-mulej ta' widen u sema u nkiteb qudiemu ktieb it-tifkiriet minħabba f'dawk li jibżgħu minnu u dawk li jafdaw f'ismu. U fil-jum imħejji minni, jgħid il-mulej, huma jkunu għalija teżor li ma bħalu. Mun l-ewwel ħaġa rridu ngħidu eżis ħuti, ejjew nifhmu l-Alla jħobbna.
anke jekk xi darba fil-ħajja, u forsi kultant sikwit fil-ħajja l-affarijiet jiġu ħażin, dak ma jfissirx li Alla ma jħobbniex. Il-mentalità li Alla li t-tajjeb jagħtih is-sewwa jiġi kollox sewwa u lil-ħażin jiġih il-ħażin ma taqbil xejn ma dak li jgħidilna Alla fil-Bibja, Ġesuti mhux hekk ta' l-ewwel nett il-problemi jiġu fuq kulħadd. U x-xitan kultant jaf lilna li nippruvaw ngħixu sewwa jitfa' s-searchlight fuq l-affarijiet negattivi biex nibdew naraw kollox negattiv. U jibda jurina t-tajjeb jew l-affarijiet li jiġu sewwa l-bniedem li forsi jgħix kif irid, almenu kif naħsbu aħna x'hekk. U allura jibda jittentana u niggizna. Imma ara l-mulej xi kompli jgħid. Imbagħad mill-ġdid tarfu tażlu bejn il-ġust u l-ħażin b'hemm min jaqdel Alla u min ma jaqdihx. Għax ara jiġi jowm qed jgħidilna. Jaqbad qisu forn. U l-kburin kollha u daw kollha li jagħmlu l-ħażin ikunu tiben u l-jum li ġejjat jaħraqhom. Jiġifieri il-jum tal-ġustizzja mhux issa. Il-bniedem ta' fidej huwa bniedem li jistenna bil-paċenzja. Il-bniedem ta' fidi jemmen li Alla l-ħlas ma jtjunnix issa. F'din il-ħajja ngħaddu mit-turufnamenti ta' din il-ħajja. Kulħadd ara ma naħsbux li hawn xi bniedem li forsi jgħix kif irid u jiġih kollox sew. Dik hija illużjoni. Kull bniedem f'did-dinja għandu stalib tiegħu. U jkompli hekk il-mulej. Jgħid il-mulej tal-eżerċiti hekk li ma jħallilhom la u lanqas fera. Imma għalikom li tibżgħu minn ismi titla x-xemx tal-ġustizzja. Mela eżis ħuti. Meta x-xitan jittentana li aħna nippruvaw ngħixu sewwa u kollox jiġina ħażin u min jagħmel li jfettillu u min jaħqar lil-lajru jiġih kollox sew ngħidulu stenna ftit. Stenna ftit. Qed tipprova titħaq bina min hawn jiġih kollox sew fil-ħajja. U jekk hemm ħaġa lin-nisrani u min jipprova jgħix ħajja sewwa, eżis ħuti, li jkollu u lil ħażin ma jkollux tafu x'inhi, il-paċi tal-qalb. U dik l-iktar importanti, eżis ħuti, li x'hemm wieħed imur ipoġġi rasu fuq l-imħadda u x'hekk ikun f'paċi miegħu innifsu mal-law mal-oħrajn u m'hemmx isbaħ minna dik. U n-nisrani għandu l-ewwel dik ifittex din il-ħajja. U x'hekk, dak li jfittex din il-ħajja. Jekk in-nisrani jgħix ta' nisrani u jibda jaħseb li Alla allura x'jgħix ħajja tajba, Alla se jkun qisu magician li joqgħod jiġri warajh bil-magic stick. U kull xejn xi ħaġa tiġi ħażin jagħmel hekk Alla bil-magic stick kollox ikun sew. In-nisrani mhux qed jgħix ħajja u x'hekk realista. Ma jiġrix hekk din il-ħajja. Imma dak li qaltilna l-kelma tal-Alla jiġri, għad jiġi l-jum tal-ġustizzja. Għad jiġi l-jum u x'hekk fejn in-nisrani l-ewwel nett jgħix din il-ħajja f'paċi f'qalbu u għad jiġi l-jum din il-ħajja tgħaddi u min jgħix skont il-qalb tal-Alla jieħu l-ħlas tiegħu u min jgħix kif fettillu u min jaħqar il-proxmu tiegħu jieħu ħlasu u x'hekk għad ikun qisu tiben quddiem in-nar u x'hekk qed jgħidilna. Infatti s-sant tal-lum x'qalilna ħien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu u anke meta jiġu u x'hekk eżis ħuti it-tentazzjonijiet li jaqta' qalbu ma jaqtax qalbu. U anke meta x-xitan jittentaħ u jibda jgħidlu wara l-ħażin jiġih kollox sew inti jiġih kollox ħażin jgħidlu. Il-ħażin ma jiġihx kollox sew u laqqas jien ma jiġini kollox ħażin eżis ħuti. Imma jiena nibqa' inqiegħed il-fiduċja tiegħi fil-mulej kemm hu sabiħ dan is-salm wieħed u x'hekk. Ara xejdilna. Ħien il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżien imbagħad imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu u bħal siġra mħawla ħdejn nix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbielx. Mhux hekk il-ħżiena mhux hekk. Iżduma bħal tibna li tajjar ar-rieħ. Fuq kollox eżis ħuti. In-nisrani veru ma jixtieqx jara l-kastigi fuq il-ħżiena. In-nisrani veru jixtieq li min jarah ma jgħix ħajja tajba jitlob għalih.
biex jikkonverti, biex jersaq lejn il-mulej. Alla għandu xewqa li kull bniedem isalva. U fil-Vanġelu xek tal-lum, Ġesu qed jgħidilna itolbu u jingħatalkom, fittxu issibu, ħabtu jiftħulkom. Kien itolbu l-affarijiet ta' din id-dinja nistgħu naqalawhom nistgħu le, għaliex? L-aħħar parti tal-Vanġelu. U minn minnkom, jekk ibnu jitolbu ħuta minn flok ħuti għatih serb, imma jekk ibnu jitolbu serb ma jtjolux is-serb. U kultant aħna ħuti nitolbu affarijiet l-Alla li forsi nkunu naħsbu huma ta' ġitalina ma jkunu ta' ġitalina xejn. Għax ħuti jekk dak li nitolbu fl-aħħar mill-aħħar ibedna minn Alla, jekk dak li nitolbu Alla ħares qatt tipoġġi fil-periklu s-salvazzjoni ta' ruħna, ikun kemm ikun sabiħ, fl-aħħar mill-aħħar ikun taħsara lina ħuti. Dak li qed jgħidilna Ġesu llum. Ejjew għalhekk ħuti, nitolbu lill-Alla, nitolbuh il-ħtiġijiet tagħna, però fl-aħħar mill-aħħar ngħidulu mulej jien taf x'inhu l-aħjar ta'. Forsi dak li jimminar huwa ta' ġitalija, mu ta' ġitalija xejn u taħsara għalija. U forsi dak li kummen għalina huwa pejs u taħsara għalina, ikun ta' ġejt għalina. U xekk qed jagħmlilna l-ġejt kultant, anzi ħafna drabi ħuti, l-ikbar ġejt li għatina Alla joħroġ mis-slaleb. L-ikbar ġejt li għatina Alla joħroġ mis-slaleb. ħuti. Ejjew għalhekk nitolbuh il-mulej. Ejjew nitolbuh il-mulej ħuti. Jatina l-għajnuna tiegħu biex nafdaw fih, anke fidi għamja, ħuti. Anke meta nimxi f'witmu dlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Hekk jgħidilna s-Sant 22 Jalla, ma niddubitaw qatt li mħabba Alla. Imma anke f'mumenti jibsa tal-ħajja narfu li Alla jħobbna. Il-mulej jinkoraġġina biex inkunu dejjem fiduċjużi fih, nitolbuh dak li għandna bżonn, lesti li nagħmlu dejjem ir-rieda tiegħu. Għall-Knisja sabiex tqiegħed il-fiduċja tagħha mhux dak li tagħmel imma biss fil-mulej Ġesu imsalla f'wirxu xtat nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għal bnedmejn ta' rieda tajba sabiex ma jaqtaw qatt qalbhom jagħmlu l-ġejt u ma jitfixklux minħabba l-ħażen tal-oħrajn nitolbu. Isma'na. Għal dawk li huma fid-dubju jew iħossuhom sfiduċjati sabiex fil-kelma ta' Alla jsibu l-qawwa u l-kuraġġ li għandhom bżonn nitolbu. Għalina hawn miġbura sabiex bid-dawl tal-Ispiritu Santu narfu dejjem is-sewwa u nwettquh nitolbu. Illum il-ħames ħuti il-jum li fih Ġesu waqqaf l-Ewkaristija ngħidulu grazzi ta' dan is-sagrament, nitolbu għall-qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji, nitolbu għal aktar vokazzjonijiet u nitolbu għall-anzjani, il-morda, l-persuni bi bżonnijiet speċjali, ħafna minnhom maqudin magħna f'dil qudiesa, nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom, għall-immigranti tagħna, nitolbu wkoll għal dawk li forsi jgħaddi jimmin xi mument mudilam fil-ħajja. U speċjali forsi xi mart mentali, depressjoni jew problemi oħra biex ma jaqtewx qalbhom u sibu l-imħabba tal-komunità Nisranija. Fiskiet nofru lill-mulej it-talba tagħna. U Alla missier li bat fuq il-Knisja l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex iwassal sa tmiem l-opra tal-fidwa, imliena bil-qawwa tiegħek u għamel minna xhieda awtentiċi tal-imħabba ta' Kristu li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem.
bil-misteru tal-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna u li uniedma quddiemek u għamli jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn ħżunitej u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier għaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisinu l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla eda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewent mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-farħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-arwieħ ta' ħutna Nikolina u Klement Bajjada. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk.
għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija, mal-Apostli, San Dionisju sħabu martri u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejja issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħalniex tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u laqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-dnubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja.
ħanajdulu grazzi bil-qalb lil-mulej għal din l-Ewkaristija żisħuti u bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanejn ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġlu bil-qaddis intijek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Atina u Alla li tista' kollox, li s-sagrament li bih tqarbinna jkun l-ikel u x-xorb tagħna biex nimbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem lill-ġisem tal-Tagħna Marija dan fil-qabar. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.